Dak li qed taraw warajja huwa l-ajruplan privat li l-bieraħ fil-għaxija kawża tar-riħ qawwi li ħakem lil pajjiżna baqa' dieħel fil-faċċata ta' din il-binja. Din il-binja hija ta' Charles Polizano magħruf aħjar bħala iċ-ċaqnu. Kien fl-10:10 tal-4 fil-għaxija li l-ajruplan privat li huwa tal-biljonarju Ingliż Michael Ashcroft, ex-deputat chairman tal-Partit Konservattiv Ingliż, ħadu ir-riħ u spiċċa f'nofs tat-triq maħbut f'kamra li hija parti minn fabbrika ta' Polizano Brothers li fiha jinħadem il-briks. Din il-fabbrika tinsab bis-Swid il-Lufthansa Technik. Bix-xena kienet waħda mhux tas-soltu dan hekk kif bil-qawwa li biegħed kaxkar l-ajruplan li huwa rreġistrat f'Bermuda waqqa parti sostanzjali mill-ħajt ta' din il-fabbrika. Bimnieħer l-ajruplan spiċċa imdendel fil-binja innifisha. Minn dak li sajna naraw fuq il-post, l-ajruplan ta' tip Dassault Falcon 7X ġarab ħsarat estensivi, tant li parti mill-makkinarju tal-ajruplan spiċċat esposta. Sorsi mis-settur tal-avjazzjoni qalu lil One News li l-ħsarat jaqbżu iż-2 miljun euro. Sewwieqa li kienu għaddejjin mit-triq inħasdu meta lemħu dan l-ajruplan wieqaf f'nofs tat-triq. Bosta ħasbu li kien ajruplan mimli passiġġieri hekk kif minkejja li huwa wieħed privat, l-ajruplan huwa wieħed imdaqqas. Fil-fatt huwa stmat l-ajruplan jiswa madwar 75 miljun euro. Bil-mistoqsija tqum waħedha, kif ir-riħ irnexxielu jkaxkar ajruplan ta' dan id-daqs. Huwa mifhum li l-blokki li jkunu taħt ir-roti biex l-ajruplan ma jiċċaqlax imxew bir-riħ qawwi li beda jonfoq fuq il-Gżejjer Maltin. Rieħ li laħaq il-Forza 7 bil-konsegwenza l-ajruplan mexa. Bil-impatt kien wieħed akbar hekk kif l-ajruplan li kien ipparkjat f'Park numru 4 tkaxkar għan-niżla. Bil-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Uffiċjali tat Transport Malta fl-imkiema uffiċjali tal-ajruport, dlonk waslu fuq il-post biex jiġi evitat kull periklu possibbli. Periklu li seta' wassal għal traġedja, iżda b'xorti tajba, il-Pulizija ikkonfermat ma' One News li ħadd ma weġġa' f'dan l-inċident. Dwar l-inċident għaddejja investigazzjoni mill-Bureau of Accident Investigation. Fil-fatt matul il-jum tal-ħamis issoktaw l-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ, bitriq tinżamm magħluqa għat-traffiku għal bosta sigħat.